Illum ġejt niltaqa' ma' Stellina sabiex flimkien inħajru lit-telespettaturi tagħna x'issa waża żmien illi nsifru u allura Stellina għandhom ħafna offerti x'jistgħu joffru lit-telespettaturi tagħna. Ħanibdew proprju nitkellmu dwar dak li huwa timbru meta taraw li Stellina żgur tiftakru fis-Qallija, tiftakru fil-Livigno, tiftakru fid-Dolomiti, fejn iżjed Stell? Ħafna u ħafna postijiet u tlaqna mill-ewwel għal dik il-vakanza li tanta u nies mixtieqin biex imorru. Isma' din wara sentejn importanti li dak li jkun jippjana vaganza u l-vaganza tiegħu tkun suċċess għax għandna bżonn nieħdu daqsxejn tan-nifs. Jiena nħeġġiġkom ċemplu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. L-iktar numru faċli jew inkella hemm idħlu fuq travelmall.mt, itolbu l-browser tagħna, għandkom l-informazzjoni kollha, l-browser, id-dati, it-tours kollha, ħanibda nagħtikom naqra daqqa tanxanna. Mela, Livigno, dak li huwa kif qed inti proprja t-timbru tagħna l fuq minn 20 sena nagħmluh, għandna tliet tours f'Lulju, f'Awwissu, f'Settembru, short break, il-prezz ta' 681 euro 6 wieħed u 80 ewro jinkludi t-titira, għana t-tours tagħna b'daw li ħansemmi dejjem jinkludi dawk it-titira diretta dejjem. Għandek it-transfer, l-akkomodazzjoni fuq l-ilili, fuq dal-kas seba' t-ilili, għandek ukoll il-breakfast u għandek ukoll fatt li se jkollok xi ħadd tal-esperjenza magħna u l-coach dejjem magħna. Mela dak huwa Livigno. Diġà ħafna kumdità. Minn hemmhekk ħamorru minn Livigno ħamorru l-Awstrija u ħamorru anke l-Iżvizzera ġifuq l-istess tour ħatara tliet pajjiżi. It-tur tad-Dolomiti, dak ieħor ukoll magħrufin ħafna lih, kellna wieħed fl-Isten morna tajjeb ħafna bħal dejjem, il-prezz ta' 671 euro 671 euro dejjem inkludi l-affarijiet li għandi kif semmejt, u hemmhekk noqogħdu ġo villaġġ verament ħelu, Sarentino, u jkollna ċans induru d-Dolomiti kollha, mhux kollha, ħafna partijiet minnhom, naf li inti tħobu ħafna d-Dolomiti wkoll. Ħafna, jiena kieku nista' immur kull sena d-Dolomiti. Hemm ħafna xtara. Ħafna, ħafna, ħafna. Ħamorru Awstrija u Ġermanja l-istess. Għandna tur li jieħdu għal-ġimgħa sieħa, ħamorru saw Cyprus, dawn ma kollha, dawk li aħna magħrufin għalihom. Sqalija bil-katamaran, għandna wieħed post tat-tfal, Sicily Fun and Adventure f'Lulju. Ċemplu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, u nagħtukom l-informazzjoni kollha. Infakrukom bidda mhux ġobbi sit-tours. Għandna West Coast of Ireland, għandna Fiave, għandna l-Bulgarija, Costa Blanca, Disney Magic, Cefalù, għandna Salamis Bay Conti, għandna tours oħrajn għan North Cyprus li wkoll huma ġodda u li dawn huma bl-altra all inclusive, prezzijiet jsibu kollox hawnhekk, għax ovvjament ma nistax nagħti l-prezzijiet ta' kull ħaġa li qed insemmi nkella. It-telespettaturi tagħna jistgħu jċemplu dawk in-numri tat-telefon li qed jidhru fuq l-iskrin tat-televiżjoni. Bħalissa hemm il-browser għad hemm browsers intom ċemplu u tirċivu l-browser proprju bil-posta d-dar għalkom deta tagħkom, araw ħsew, duru ħsew ifluħ il-prezzijiet huma dawk li huma u allura intom naturalment kull m'għandkom tagħmlu telefonata l-bogħod biex tibbukjaw anki għal wieħed minn dawn it-tours. Narawkom. Grazie Stellina.